Il-Pulizija kellhom intelligence bikrija fl-2018 li rabtet lil Jurgen Fenech mal-kumpanija segreta 17 Black. Din l-informazzjoni kellha rwol kruċjali fit-tnedija tal-investigazzjoni. Dan ħareġ waqt ix-xhieda tal-eks assistent kummissarju Ian Abdullah kif komplew li proċeduri fil-qorti kontra l-eks supretendent Rea Aquilina u n-negozjant Jurgen Fenech. Iż-żewġ irġiel jinsabu mixlija b'ħasil tal-flus u korruzzjoni. Aquilina jaffaċċja wkoll akkuż ta' korruzzjoni, żvelar ta' informazzjoni uffiċjali, ħasil tal-flus u xhieda falsa. Huma qed iwieġbu mhux ħatja. In-notar Mario Buġejja qed jiġi mixli wkoll b'ħasil tal-flus. Rea Aquilina kien ġie arrestata l-ewwel darba f'April tal-2021 bħala parti minn investigazzjoni dwar uffiċjali tal-Pulizija u tal-Gvern allegatament żvelaw informazzjoni sensittiva lil persuni suspettati fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Dan seħħ fi żmien meta Aquilina kienet jinvestiga lil Fenech fir-rigward tal-kumpanija 17 Black. Bħala parti minn din l-investigazzjoni, l-awtoritajiet eżaminaw ftehim ippjanat ta' proprjetà f'Biżebbuġa li kien jinvolvi lil Aquilina li Fenech kien suspettat li mexxih. L-eks supretendent kien suppost qed jinvestiga lil Fenech dwar 17 Black, kumpanija suspettata li ntużat biex jitwasslu pagamenti lill-eks uffiċjali Konrad Mizzi u Keith Schembri. Minflok ma xtara l-proprjetà u stess, allegatament Aquilina irranġa biex il-ġenituri tiegħu jixtruha, imbagħad jitrasferu għalilu u sostna li dan sar għal raġunijiet personali inklużi proċeduri ta' separazzjoni. Madankollu, l-investigaturi suspettaw li dan il-ftehim kien irregolari peress l-appartament kienet jinbih għal madwar terz tal-valur tas-suq tiegħu.